Nil-għalkom l-ura maħna u t-tini mistieden bi fjaċir, Mark, kif inti? All right, tajjeb ħafna. Mela, Mark, ħanibdew bloba sempliċi naħseb jiena. Ħalli nsaqsik mistoqsija rigward Antonio Banderas. Ekku. U jekk tirrispondi għal tajjeb, tirbaħ fwiħa sa s-selezzjoni li għanna l-lum ija tan-nisa, ġifiri il-mara ħalli t-mur tajjeb għax it-tija rigħalli. Tuħu pjaċibi. Tajjeb, tajjeb. Mela, l-mistoqsija di. Antonio Banderas, fejn twilet? F'Ispanja, Malta, jew l-Italja? Spanja, Spanja. Spanja, faċli, weja. Mela. L-għazla kienet faċli. Faċli. Imma għanna tlet. Fwejja għanna l-Queen of Seduction. Kont ħarbat nenaqra sebi l-kwat li per eżempju Spanja u l-Argentina, tifimni, jemmek naħseb. Għamiltelek faċli. Mela, dinja l-Queen of Seduction by Antonio Banderas. Ara, xifu ħati preferi fuq il-mara tiegħek, għax normalment jgħidu illi meta jagħmlu l-fwieħa għar-raġel u jew għall-partner tagħhom insomma. Dik l-oħra. Dik hija her secret desire u din Miami Seduction. Forsi l-ewwel tibda bil-Miami Seduction u mbagħad b'xi biljett tal-Miami. Lim. Dita. All right. Mela, Her Secret Desire by Antonio Banderas. All right. Thank you. Fil-kasa jidila nibdlu jela. Għanda 15 days biex nibdlu jela. Cooling off period. Eżat, cooling off period. Grazie, ħafna. Fidejk, rajna l-intervista għan s-sirruna fuq daqxie l-marka ħjar, eja ħanara. Grazie, maestro jahdeja, grazie għat maħna. Għasħat faħolek istantilek ma' rigali. Loħna kif inti kollu sew? Tajilek ebli marfa. Ma' jintom kontu kemem diskrepanza fleta, ma' kontu fl-istess kola, u smajt. Ekku, Agostiniani. Agostiniani. Agostin, ekku. Ma' jem 14 sena ta'. Ewija. Ġifiri probabli xindaħalu kontili dislat. Isma, Mark nafuħ, diversi programmi, però fuq kollox jina kelli l-opportunità mhux għax fiċċu ma naħdem miegħu persuna professjonali ħafna. Pitma naħseb. Pitma ħafna, imma tuħu gost fil-verità. Illi tkun taf verament xi trid. Eħe, naħseb waħda mill-karatteristiċi għall-inqas li jgħiduli li daqsxejn fit. Fl-oġġett. Kujna xilek id-daħħal ħafna affarijiet imma fil-verità f'ħajtek timlija mhux ħażin. U mimlija sarhom. Eħe, dik naħseb hija xi ħaġa oħra, naħseb importanti fil-ħajja time management. U li jkollok ukoll min jissapportjak, speċjalment id-dar għandi lill-mara u lit-tifla jien li jissapportjawni ħafna għaliex kieku ma jkunux huma jew li kieku joħolqulek ċerti ostakli, ovvjament ma tkunx tista' twettaq dawk il-ħafna affarijiet tixtieq. Jiena però dejjem nsib bilanċ xorta waħda, ġifieri bejn dawk l-affarijiet kollha li nagħmel u l-familja. Ġina nemmen li l-familja hija l-fulcrum ta' kollox u hija importanti wkoll. Jiġifieri mhix dak it-tip ta' bniedem li nintilef qed nikos fuq xi ħaġa. U nagħti l-ġemp l-familja. Tagħmilha importanza li t-tihom il-ħin tagħhom għaliex ara jekk insemmi lek kantant kompożitur, awtur, għallim, fatt kien iktibhom sew kunsillier illum il-ġinata tal-Beltu. Raġel miż-żewġ tal-familja li fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk qegħdin naraw ukoll dak il-ritrat ħelu għandna lil. Ekku. Lil-mara u t-tifla. Ekku, ekku, fiċċejt sew hekk fuq inti. Kemm għandha llum it-tifla? Illum 8 snin qed fi annar, hemmhekk fil-preċett proprju f'Ġunju li għadda, San Pawl il-Belt. Eħe, huma importanti ħafna f'ħajti u kif għatlek s-support u l-appoġġ tagħhom huwa importanti ħafna biex tkun tista' dejjem tara x'tivvinta. Jiena bniedem dejjem nara x'nivvinta. Wara kollox bħalek bħal ħafna artisti u xejk. Nippruvaw nlaħqu ma kollox. Ekku, ekku. Però llum tal-lim tajjin nimmodra naqra. Mela nkiena ta' tiċ. Qabel. Qabel kont iktar imma llum naffejn u xogħli nipprova taf kif. Għax imbagħad bil-fors tagħmel. Tasal f'estremità iva li tittaq ta' sinjal x'imkien. Żgur mhux forse x'forsi ta' żmien jafu, imma minn sema ħadha l-aħħar forsi ma jafx, waħda mill-isbaħ kanzunetti Maltin bl-isem ta' fejn staħbejtli u ngħidlek illi smajt għall-bieraħ. Għax aħna hawnhekk il-bieraħ nkunu qegħdin naraw l-editing u hekk. U llum nkunu li hawn minn filgħodu u kanzunetta li għaddi kemm jgħaddi żmien baqgħet li fħal hekk qabel programm li tinkanta. Hija kanzunetta mill-isbaħ Mark huwa l-kompożitur tagħha flimkien ukoll ma' Paul Ellul illi jisihilkom bħala tim suċċess erbaħtu ħafna. Ekku. Ħafna kanzunetti fosthom din kanzunetta li kien konkors indipendenza u. 2001 din għandha 17-il sena dik. Korrekt, kien twira l-osko. Kienet rebħita era l-osko. Ira qabel marret b'Seven Wonder għall-Eurovision. Ħanaraw. Yeah.
Marx Peteri Luca, Tautur Pola Lul, Skanza, Ira Laskopis, Diska, Fejsa Piki! Prosedil Ira Laskop! Marx Peteri Lucas, kompozitur, Tautur Pol Mella! Pol Lul! ħafna u ħafna 19-il sen ilu. Is-sabiħ tagħha li inti meta tagħmilha qatt ma tobsor li ħatibqa daqshekk. Tiħis bħala kanzunetta Maltija klassika. Klassik, jiġifieri, imma meta ovvjament fil-bidu inti meta tagħmilha ma jgħaddilekx minn moħħok dan. Però grazzi lill-pubbliku Malti għawċ li din il-kanzunetta għamilha tiegħu. U ovvjament tħossok onorat li ktibt waħda mill- songs, kanzunetti klassiċi. Ija temmek, ħatibqa tissemma tul iż-żminijiet kollha. U fil-fatt tant hija kanzunetta li vera titqis bħala kanzunetta Maltija klassika ta' kull żmien li anka tkantat fil-live shows tal-X Factor fil-finali minn Destiny. Smajna l-verżjoni 2020. Issa forsi ma nafx jiena nittama li jisir xi ħaġa oħra b'din il-kanzunetta minn jaf. Għandi xi ħaġa f'moħħi jiena wkoll imma lissa ħneqa' fhem. Alla jdinna eh? Jekk eventwalment dak li għandi f'moħħi, s'issa jinbisna f'bieda. Ġifieri jekk xina noħlom ħafna li. Fejn staħbejt l-istess? Iva, ma ħolma għadha, ġifieri għadha fil-kexxum. Issa naraw noħorġu wix. Bnejna naraw flimkien il-Destiny kif għamlitha biċċa żgħira interpretazzjoni mill-iżbaħ ta' Destiny ta' fejn staħbejt li fil-finali ta' X Factor naraw. Kartolini zejnu l-kamra Wiċċek vampa paniri Daqsik ġrejna fil-kampanja Daqsik labna bil-ballum Għalix kellek tistaħbili Għalix ġan xikun xikun U dimtini dera sikta Kulħat baqa minar kalli Smajna bis l-fitta għalbna Xinu l-bidu xinu t-mim Fin saħbejt li U il-ċħanġlu Sibim t-era kollum ra Dot il-rusa t-ikel nixed Fin saħbejt li fuj t-addan Fin saħbejt li Li kieku minix restit b'intervista nħallija literalment tismaha kemm tismaha vera Bravo. Tuħu pjaċir u rajna u koll anka li l-Ira Laskop stess hemmhekk emozzjonat ruħha. Arranġament ġdid ukoll, ġifieri nkun sorpriż ovvjament ma smajtux qabel. Face l-arranġament sar biex ovvjament ħarġet il-vuċi ta' Destiny. Naqilbu suġġett żgur illi meta nsemmu l-belt inti bħali ħanajtek terġa' twilit qabli allura il-belt għalik tfisser ħafna. U rajna l-belt Valletta li minn dok konna żgħar aħna llum il-ġurnata nbidlet ħafna. U inti wkoll kunsillier fil-belt, jiġifieri il-ħidma fil-belt u. Il-belt Valletta nbidlet ħafna, kien il-proċess kien ilu ġej ħanajtek. Jiena niftakar ukoll belt Valletta mhux neċessarjament kwiet, għax ovvjament tfulieti kienet fis-snin 80, snin 80 il-belt kienet għadha naqra movimentata mbagħad għaddiet minn perjodu fejn naqset ftit. Eħ nkunu ċari, fil-waqt li l-belt Valletta sa hawnhekk ħanitkellem ukoll bħala kunsillier allura li nisma' lin-nies. Fil-waqt li l-belt Valletta mill-lat ta' entertainment u x'naf jien ġifieri ħadet
biċra issa kompletament differenti fejn it is the place to be, specialment fil-weekend, tkun mifquqa bin-nies. Minnaħa l-oħra tittifhem ukoll lir-residenti li dawn imsiken f'daqqa waħda filli kienu għaddejjin bħajja daqsxejn iktar paċifika tranquilla f'daqqa waħda kellek l-inkonvenjent li jġib miegħu l-entertainment. Ġifieri x-xena tal-entertainment, x-xena tal-ristoranti, ta' barijiet ħolqot ftit inkonvenjent. U allura tifhimhom lin-nies li jgħixu speċjalment fl-akwati fejn għandek konċentrat numru ta' ristoranti u ta' ħwienet ta' divertiment, jiena dejjem tkellimt favur bilanċ. Ġifieri jiena dejjem qatmaħet l-isma jiena kontra il-ħwienet għaliex finalment jiġġeneraw ukoll ix-xogħlijiet, jiġġeneraw l-ekonomija. Mhux hekk kollox, kollox importanti. Ma residenti ma ninsew. Ma residenti m'għandhom. Jien nafax għandi ma mewdat ukoll joqgħdu l-proset u allura mhux faċli ħankun ċar, ġifieri minn qed jismani u minn qed jarana, speċjalment il-Belting, mhux faċli taqta' linja. Ekku. Ġifieri u tkun hemm bilanċ. Ekku. Semmejna l-Belt u ma nistax ma nsemmix lil-ħatklif lil-George Mikallef illi ħadimt miegħu kemm il-darb int ukoll, kont tafu personali. Personali ta' ħafna għal-palk Malti, għax-xena kif il-televizjoni, għattur ħadimt miegħu anki fil-Madonna taċ-ċoqqa remake jien. Ovvjament ħallina milux, ħalla vojt, propjament jgħu tlifna persuna illi kien kolonna, ħanajtek, ikona għal-palk lokali. Għanna xtaħna nselmulu lil-ġorġ, għamil ħafna rappresentazzjoniet fostom baqa jisemma l-Fredu l-Fra, pero l-iktar li naf li kien jħu gost jgħamilu, għanka ħna kemm il-darba kont inkunem jien, għanki ma tukan il-Monster Hotel, kun għamlu bicċa minna taċ kemm kien jitħaq, u Hector Bruno nselja leħ minna unek. Illi għetni referi għall-laħwa xikluna briffa, għal-famużi Jesse u Bessie. Għena u dis-silta zaħira fl-imkien, u nġu l-ura. Skużi, nu taħta għux biex nindaħali, ma fim ċeċ. Għedha kie klim ta' soltu, Jesse, dirkom dara ma interessa kom. Jelle, le, skużi, xieġi firri ma interessa mi xkun wahda, mela mux fuq flus naħidin nitkelmu jow. Daga lissa u għakli, ninużaw aħna il-professjonisti. Intu kull ma tridu tajduli il-ġi ta'kom lil-min tridu tħallu u fitxu ħemżuni għax qed isir lil-ħin ifmuni qed isir lil-ħin. Ara notar ikteb inħallu 20,000 lira għal kunsill lokali, forsi fl-aħħar isew huwa mit-toqob li għandna fit-toroq. Il-ġimgħa li għaddit tajt waqa waqaj ġejt għall-wiċċi mal-art li għolet stħajt u apparti li stħajt u ħadd ħares lejja. Ara sbenġina biex. Notar ħa ngħidlek x'tagħmel ukoll, għamel 40,000 lira sewwa lill-gvern ukoll anzi lill-kunsill lokali għax hu responsabbli, forsi jibdlu l-bozzozz ta' warajna kollha. Waħda kollha maqtu għajn u mbagħad taf x'tagħmel ukoll għamel 30,000 lira lill-Knisja sewwa ħalli jkomplu l-pittura tal-koppla ja ħasra il-San Ġilormu bdew u ħallok psiħu waħda nieqsa u taxxellug idejh ukoll nieqsa x'kull waħda u mbagħad ħanajlek x'tagħmel nutar ta' ara żid imqara x'alt-elef lira oħra biex jagħtu kisja fejn fin is-saqaf tal-Knisja l-bejt iħalbuh jagħmlu dak li hemm bżonn. Għax ħanajdlek ta' kull meta tagħmel ix-xita dulluvju il-Knisja swimming pool issi. Ma nix baqgħet narhom. Eżatt ġibni jekk ta' kunsill lokali. Kienet kun tajba kieku ta' 40,000 lira. Kont biddilhom il-bozzo żgur. Insellu għal morja ta' George Mikallef illi żgur illi ħalla ħafna wegħdiet dak li għandu x'jaqsam drama lokali. Mela l-mistoqsija Benwa. Il-wara nofsinhar it-tajjeb. Inti għandek ħafna karigi. Ta' konsillir, kompożitur, għallim bħalma naf jien peress li kont. Studenti ja, right, sir. Infatti xejn rajtu backstage ġejt fid-dubju ngħidlu sser jew bismu. Ma li mai l-iktar kariga jew ir-wol li huwa l-qalbek? Diffiċli għax kollha nagħmilhom.
jinaħseb ma nistax inwiġġieb għadi. Però naħseb illi mill-lat artistiku x'irmeta naġen kollox still il-mużika naħseb illi il-mużika tibqa' l-ewwel priorità. Meta semmi spiteri Lukas u il-mużika dem. X'taqt insaqsik ma' live Ben, kif kien bħala lim il-verità issa mhux billi xejn. Issa jista' jgħidlek il-verità kollha. Issa m'għadux hemm. Jien nimmaġinaħ kien strikt. Ma kien strett u tal-punt. Tal-punt. Ma kien ġust ukoll. Kien ġust. Importanti bil-Malti qed tisimgħu. Rajtu. Lele vera vera Ben White jitkellem ħafna bil-Malti. Proset. M'għandek xejn xi tajt fuq, qatt ma qabbiżhom lok jew jekk qabbiżhom lu int. Naħseb qabbiżhom lu xi darba jew jista' jkun imma. Kwiet kien Ben White. Ma kienx mill-art. Le? Bil-grotta kien. Le mhux mill-art, fejn toqgħod fakkarni. San Ġwan, le minn San Ġwan. Mela, semmejna. Nofsu belti dak, ta' ġibi. Mela, u għem jahdemu. Semmejna lil Xerin. Xerin ma tħobx tidher. Tisti ħafna. Le, ħafna tisti. Ma xorta ditlek messaġġ. Għanna raw fluki, messaġġ qasi. Mark, xtaqt ngħidlek grazzi minn għandi u minn għandi t-tifla ta' dak kollu li tagħmel magħna u aħna taf li dejjem warajk f'kull ħaġa li tagħmel fil-kamp tal-mużika u fil-kamp tax-xogħol tiegħek. Grazzi. Dina sorpriża dajva jien. Ekku, li jiena tifat lek fil-bidu ma rix noħad l-kafna ħin, nix naf l-flori ħin kollu sejere. U taf xġifiri. Jina nemmen ħagġa li wara bniedem li kun impenjat, mux ħajbnem ta' suċċess, ta' suċċess għamil palħattiħor, pero fil-ħajja ma jfisser xej, ġifiri. Jina dejjem najt li aktar ma tikber, aktar għandek titgħallem. Pero importanti li ikollok dejjem support. Issa xi support tal-mara, tat-tifla, tal-partner. Dejjem ikollok support ta' xi ħadd. Jekk ma jkollok support. Semmejt it-tifla. Naf li t-tifla tgħinha ħafna fil-pjanu smajt. Ekku, meħ tifla bdiet il-pjanu, kompli sejt qed tkompli fuq il-passi tiegħi. Ara naqra ta' daw kollha familja ta' mużiċisti ġifieri. Ġenerazzjoni f'ġenerazzjoni. Għamlet l-ewwel. Għandha tmien snin. Għamlet l-ewwel eżami tat-teorija tal-kidba u għaddiet issa jekk alla jrid fis-sajf, fil-bidu tas-sajf għandha l-ewwel eżami tal-pjanu, tal-prattika. Niprova again nibbilanċja u ovvjament inti tagħti. Ma nalli mhix jien, ġifier nkun. Mhux taqgħed tgħidle grazzi ħa nara. Thank you, papa, ta' kem ta' bel miaj u mal-mama u toqt miaj fil-pjano. Inħobbok ħafna. Tajba, di sorpriza. Grazzi mill-qalb, Mark, jina għandi xi regali, grazzi l-Dylan's House of Candy u kont se tieħed tiflek trid għandna goodie bag ukoll. Lejha ġbuni da. Ewwa samu, għandna goodie bag tal-makeup, grazzi Golden Rose, grazzi wkoll Ocean Beauty għandna trattamenti, grazzi wkoll lil All Styles, grazzi wkoll lil Beauty Experience BMW, kif ukoll Fury ta' Romano Kassar u anzi wkoll grazzi lil Tashmon Caterers. Qed imlu s-sinjal. Grazie ħafna. Grazie, nawgurale kull suċċess. Grazie ħafna u keep it up lilek il-ġożman u t-tim kollu dan il-programm. Nirreċiproka għal-programm tiegħek. Grazie ħabib. Ibqgħu magħna, ankollu magħkom dal-waqt, għandna Katriel.